Le, l-hospice għennuni ħafna. Ħafna. Jiena li ma jkunux tal-hospice, kieku ma nafx sar minni. Kieku ma nafx sar minni. Inħoss din nistħi minnhom għalli għamlu miegħi. Familja oħra għal-hospice, familja ta' vera, familja ma nafx kif nispjegu, l-bambini tihom is-saħħa u lajnuna. Għandhom dom minn Alla illi jieħdu ħsieb lil morda bil-kanser kif ukoll lir-relatives tagħhom. Issa, edha bil-hospisu. Ta' kemenuni huma ta' ħafna li tawni huma tinti ftit. Nalla kienu l-hospice għalija. Għax bl-għajnu tal-hospice tajna nżommu għad-dar, dik kienet xewqa taħħa li tiqpa d-dar. Il-hospice jagħmlu ħafna ġid fi skiet.